Il-Bank of Valletta ddikjara dividend li ammonta għal 26 miljun u 900.000 euro gross b'riżultat tal-prestazzjoni finanzjarja tal-grupp fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena fejn il-bank ħabbar liħ ta' qabel it-taxxa ta' 105 miljun u 100.000 euro meta mqabbel mat-telf qabel it-taxxa ta' 72 miljun u 100.000 euro. Il-bank qal li dan ifisser li se jkun qed jitqassam interim cash dividend ta' 0.0462 euro gross għal kull sem li hu 0.03 euro net mit-taxxa suġġett għall-approvazzjoni regolatorja. Iċ-Chairman tal-BOV Dr. Gordon Cordina spjega kif id-dividend u r-riżultat ta' analiżi fil-fond u mill-ġbir tad-dejta li wettaq il-bank. Id-distribuzzjoni tad-dividend lill-azzjonisti tiegħu tilħaq il-kriterji ta' riski u kriterji regolatorji oħrajn li jiffukaw fuq is-saħħa u l-vijabbiltà tan-negozju tal-bank fil-ġejjieni. Dan hu bżonn już biex ikunu mħarsa l-aħjar interessi u l-aspettattivi tal-azzjonisti interessati. Il-kap eżekuttiv kienet Farrugia saħaq li dan id-dividend ifisser li l-BOV għandu prestazzjoni finanzjarja b'saħħitha u spjega li l-bank u kommess li jkompli jissaħħaħ u bħala istituzzjoni finanzjarja ewlenija f'Malta li tiffoka fuq il-klijent, l-eċċellenza u l-innovazzjoni. Id-dividend mistenni jitħallas fis-6 ta' Diċembru li ġej lil membri reġistrati fuq ir-Reġistru tal-Bank kif miżmum fil-Borża ta' Malta saqlu il-ġurnata tan-negozju ta' 3 u 21 ta' Novembru ta' din is-sena.